Il-Park tal-Majistral b'kollox fih 2.5 km² u miftuħ għal pubbliku s-sena kollha bl-entraturi għalih huma varji. Minnaħa tax-Xara l-Ħamra qrib il-Knisja tal-Manikata, mill-Berikstein Tuffiħa u minnaħa tal-Prajjet fejn min ikun ġej bil-karozza iħalli l-vettura tiegħu hemm u jimxi mal-kosta. Imsemmi għar-reġjun u r-rieħ tal-Majistral, il-park kien ġie ddikjarat bħala wieħed nazzjonali fl-2007. Dan hu żmien tas-sena adattat biex b'mixja wieħed japprezza l-flora u l-fawna li hemm f'dan il-park. Waqt li żorna l-Park tal-Majistral tkellimna ma' Darren Saliba, l-uffiċjal responsabbli minn dan il-park, li spjega l-ambjent naturali vast li hemm fil-Park tal-Majistral. Il-viżitatur meta jżur il-park ovvjament barra l-ambjent naturali u wkoll affarijiet relatati mal-istorja tal-post. Il-post kien jintuża bħala training area għal soldati Ingliżi għal ħafna żmien, kif ukoll l-erja ambjentali fejn huwa l-qofol tal-park li hija natura għalfejn inti tista' tara 13 habitat differenti, kif ukoll iktar minn 350 speċi ta' pjanti indiġeni Maltin. Darren Saliba spjega li fiktar minn 15-il sena tmexxija tal-park saru ħafna proġetti waqt titkellem ukoll fuq il-proġetti li għaddejjin bħalissa jew hemm il-pjan għalihom. Proġetti fej kien hemm riġenerazzjoni ta' l-ambjent degradat fej daw tneħħew speċi aljeni u tħawlu speċi indiġeni, kif ukoll tneħħa radam li ġie mitfuħ fil-post fi żminijiet ta' qabel. Bħalissa għaddej ukoll ħafna xogħol ta' restawr fl-erja fiż-żona tal-Berikstein Tuffiħa fej qegħdin nirrestawraw 4 binjiet diġà u għandna binjiet oħra li qegħdin fil-proċess tal-applikazzjoni mal-planning. Il-kappella li ħad tiġi restawrata bħala activity area, kif ukoll ħankun qegħdin nirrestawraw 5 dormitories biex inkunu nistgħu nofruhom l-iskejjel biex iġibu t-tfal hawnhekk biex ikunu jistgħu jgawdu l-park iktar. Min iżur il-Park tal-Majistral għandu jagħmel dan bil-pass u mhux bil-karozza, għandu jżomm l-passaġġi li hemm fil-park, ma jaqtax fjuri u ma jagħmilx ħsara lis-siġar. Kif spjega Darren Saliba, importanti wkoll li min juża ż-żona tal-picnics ma jħallix maħmuġ u jieħu l-iskart miegħu. Minkejja li l-Park Naturali hu miftuħ dejjem, iċ-ċentru tal-viżitaturi hu miftuħ mit-2 sal-ġimgħa mid-9 sa 3.